Bħala parti mid-delegazzjoni kummerċjali organizzata minn Trade Malta, fil-jiem li għaddew 50 negozjant minn pajjiżna żaru l-Ghana fil-punent tal-Afrika biex jiskopru opportunitajiet ġodda ta' negozju ma' dan il-pajjiż. Diversi kumpaniji miż-żewġ pajjiżi ffirmaw ftehimiet diversi li jgħinu sabiex ikun hemm aktar kollaborazzjoni bejn Malta u l-Ghana. Tkellimna ma' uħud li kienu parti mid-delegazzjoni kummerċjali Maltija li marret il-Ghana. Intlaqajna ħafna tajjeb, kien parteċipazzjoni qawwija ħafna mill-business community tal-Ghana u kulħadd irrapporta li kellu meetings tajbin ħafna kemm waqt il-forum u anke barra l-forum. In-nies huma willing ħafna li jikkollaboraw għan opportunitajiet kbar bħala pajjiż huwa pajjiż li huwa fiċ-ċentru tal-Afrika Sub-Saharan Afrika u naħseb li hawn opportunitajiet li huma interessanti ħafna biex nesploraw. Kienet trade mission tajba ħafna, opportunità, inizjattiva tajba ħafna min-naħa tal-Ministeru ta' Trade Malta illi ġejna f'pajjiż illi għaw domanda kbira għal relazzjonijiet kummerċjali ma' Malta. Iltqajna ma' diversi investituri potenzjali, hija parti importanti ħafna mill-istrateġija ta' Malta u Afrika 2020-2025 u naħseb hija triq il qudiem jekk irridu li nħarsu lil minn xtutna u l-kummerċ ta' f'pajjiżna nagħmluh mbagħad fuq dimensjoni internazzjonali.